Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Fiż-żona ta' Ramija fis-Siġġiewi, spazju bla ħajja u mhux utilizzat inbidel fi spazju miftuħ u aħdar għal familji Siġġiewin. B'ħidma bid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u b'investiment ta' aktar minn 250,000 euro, ir-riġenerazzjoni totali ta' din iż-żona rati tħawwil ta' 14 siġra, 242 arbuxell u 2100 pjanta ġdida fuq madwar tomna art. Saru wkoll xogħlijiet fuq sistemi ġodda ta' irrigazzjoni, sigurtà u dawl, flimkien ma' mara ġdida għal barra u xogħlijiet estensivi ta' landscaping. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia, akkumpanjat mill-President Emeritu Mary Louise Colero Preka u s-Sindku tal-Lokal Julian Borg, spjega li dan il-proġett mhux biss buħija fiċ-ċentru għas-Siġġiewi, iżda simbolu tal-impenn tal-Gvern li jippromovi aktar spazji għal benefiċċju tar-residenti. Din iż-żona ta' Ramija fis-Siġġiewi imbidlet minn spazju li kien moħli mingħajr ħajja għal spazju vibranti fejn it-tfal, l-anzjani u l-familji tagħna jistgħu jinġabru hawnhekk f'dan l-ispazju miftuħ fl-urban fil-qalba tal-komunità ġewwa s-Siġġiewi. Din hija l-viżjoni tagħna bħala gvern li nkomplu wettqu dawn il-proġetti, inkomplu nwasslu l-viżjoni ta' dan il-gvern fejn jidħol il-proġetti fl-urban sabiex il-familji Maltin u Għawċin igawdu minn dawn l-ispazji li qegħdin noħolqu flimkien. Is-Sindku Julian Borg saħaq dwar l-importanza ta' dan l-ispazju ġdid mhux biss residenti li jgħodu fiż-żona iżda s-Siġġiewin kollha, waqt li ringrazzja s-Segretarju Parlamentari u ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi.